L-iskema tat-trasport b'xejn għall-iskejjel li kellha tibda titħaddem mis-sena skolastika li jmiss qiegħda toħloq inkwiet fost il-ġenituri tat-tfal li għandhom bżonn it-trasport minn Settembru li ġej. Kif baqa' biss xarejn biex l-iskejjel jerġgħu jiftħu l-bibien tagħhom, jidher ċar li din l-iskema saret bl-għaġla u bl-appjanar tajjeb u l-ġenituri qed isibu bibien magħluqin meta jippruvaw jistaqsu dwarha. Ġenituri li s-soltu jibatu lil uliedhom bit-trasport privat u li pruvaw ikellmu lil kumpaniji li joffrewlhom dan is-servizz fi snin li moddija, intqalilhom li mhumiex jiġu aċċettati depożiti għas-sena d-dieħla għax għadu mhux ċar kif se taħdem l-iskema u mhux qed jagħtu garanzija tas-servizz minn Settembru. Ġenituri oħrajn li pruvaw jikkuntattjaw id-Dipartiment tal-Edukazzjoni dwar din l-iskema intqalilhom li qatt m'għandhomx informazzjoni. L-iskema qed issib intoppi anke minħabba l-fatt li jidher li m'hemmx riżorsi umani biex titħaddem. Dan peress li ma kienx hemm biżżejjed għalliema li laqgħu s-sejħa għall-applikazzjoni għal superviżjoni għal dan it-trasport. Problema oħra li tidher qed tinkwieta lill-ġenituri hija li s-servizz se jkun qed jopera minn numru żgħir ta' pick-up points. Dan ifisser li l-ġenitur jew min qed jieħu ħsieb it-tfal iridu jwasluhom sal-pick-up points partikolari. Jiġifieri min is-soltu jwassal lil uliedu għand in-nanniet u t-tfal jinġabru minn hemm, issa n-nanniet iridu jwasluhom sal-pick-up point. Il-Gvern kien wieqed li l-iskema ta' trasport b'xejn b'superviżjoni tibda titħaddem minn Settembru li ġej.